Fil-budget tas-sena d-dieħla ma ddaħlet l-ebda sisa ġdida fuq il-batteriji, id-deterġenti u d-diżinfettanti, prodotti tiġene tal-ħalq, siment jew heating fuels. Dan għal kontrarju tal-impressjoni ta' wħud li kienu vittmi ta' miżinformazzjoni. Fis-stqarrija ta' dwana ntqal ċar li l-prodotti tal-ħasil tal-ħwejjeġ, prodotti tal-ħasil tal-art, prodotti tal-ħasil tal-platti, diżinfettanti, jew prodotti ta' iġene tal-ħal, ġifieri toothpaste, mouthwash u prodotti tad-dentatura mhumiex se jkunu ntaxxati. Anzi, dawn il-prodotti qabel kienu suġġetti għall-ekokontribuzzjoni li issa se titneħħa. It-taxxa l-ġdida li se tieħu post l-ekokontribuzzjoni se tidħol biss fuq prodotti ta' tintif personali bħal fwieħa u fuq prodotti ta' żbuħija bħal make-up, prodotti tax-xahar u deodorants. Iżda l-impatt ta' din it-taxxa fuq il-prezz ta' dawn il-prodotti se jkun minimu ta' 1.3% inkluż il-VAT. Idea skorrett oħra kienet dwar il-batteriji li mhux talli ma ddaħlet l-ebda taxxa ġdida fuqhom tal l-ekokontribuzzjoni fuqhom se titneħħa u li RA se tintroduċi skema li tikkonċerna l-ġbir u r-rimi tal-batteriji. It-taxxa tas-sisa fuq is-siment u r-rata tiegħu ma tmissewx din is-sena. Il-budget 2017 daħħal sisa fuq planki u blajjiet importati biss. Strutturi simili li jiġu manifatturati lokalment qed jiġu eżentati. Din il-miżura operaturi lokali fl-industrija tal-kostruzzjoni mhux ser jibqgħu suġġetti għal kompetizzjoni inġusta minn kuntratturi barranin li sabu mezz minn fejn jgħaddu billi jdaħlu fil-pajjiż strutturi lesti tal-konkrit u bekk ikunu evitaw is-sisa fuq is-siment. Ir-rata tas-sisa fuq xarbiet non-alkoholiġi żdiedet b'2 euro ċenteżmi fuq kull litru li mistenni ħalli impatt medju fuq il-prezz fis-suq ta' 1.9% inkluż il-VAT. Fl-istess ħin ir-rata tas-sisa fuq l-ilma baqgħet mhux mittiefsa. Madankollu ma ddaħlitx taxxa tas-sisa ġdida fuq il-garbage bags. Il-garbage bags kienu diġà suġġetti għas-sisa. F'dan il-budget żdiedet ir-rata għal skop ambjentali fuq il-boros is-suwed biss li jintużaw għal skart mhux riċiklabbli, però ġew esklużi dawk biodegradable.